Inselmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna llum li kif qed taraw qegħdin hawnhekk fi triq l-iskultura. Ir-Rabat u llum ħankunu qed illaqgħukom ma' 4 skulturi, 5 propju. u l-iskulturi taħtom. Qegħdin taħt l-istatwa tal-iskultur nazzjonali u hawnhekk għandi skultura ċeramika. Kieku jkollok tħares li għandu l-iskarf tal-Juventus u mdejja u hawnhekk għandu miktub. Tifożu tal-Juventus dumela qed iġottu, naħseb kienet xi darba li tilfu xi ħaġa. Kieku x'isem it-tija l-iskultura? Juventi l-indejja. Ma Rispett kollu lejhom. Ma tantx tiġri Għax għandi ħafna ħbib Juventi. Ma tantx tiġri lil Juventi li jkunu dejqin imma forsi fuq ta' Champions League. Ħan intaqgħu ma' l-iskultur illi għamel din l-iskultura. Jirremman Dabiela mill-ħamru propjament noqgħod ħaġdid, da xoqbattu koinċidenza u minn 1993 u ma waqafx sekonda ġvidi maddej, taraw dawet li tal-qalbi da referi per eżempju, għandi oħrajn, dak huma karikatura per eżempju, u dak huma clowns, differenza, fim, tagħmel kull tip ta' xogħol, qed tifhem mhux dak u ma studjat imkien completely self-taught jiena, ġifieri ħadd ma limmi xejn, ħadd. Femni daqsxejn, kieku kellok it-TIS. Ġibni fuq television ent. Le, għal fuq il-Facebook dal fuq it-triq Ma ħagġibni tagħna. tajjeb, grubu. Għajt, kieku kellek is-semmija. X'issemmija? Appart il-pupa bla ras. Insatik ta' mara naħseb. Insemmija ġbordieri, ma nistax. Għax dija skultura da bla isem, irridu ntuha isem. Fimt, X'taħseb? Rajtu għaddu bled ta' wa Fil-dablet jissa ta' meta jkunu jmurru jiskunu għiduru. tal-Ispanjoli. Tadħula mek, ma tafx kif. Ma meġġa jħor bil-ras. X'tagħmel? Minn intom ta' Għajt, sen semmuha, il-mara bla ras Spanjola. Jista' jkun għadhom. Telqet, il-mara bla ras Spanjola. Ara li bil-ras hija mhux bħal ta' dak għandu ra. Min? Mux fatta. Għadhom. Dak għaraf tal-moment. Laqna niltaqgħu mal-iskultur. Aħna mhux Jena Zina Farrugia, li naħdem ġodda l-istudio mill-1984 u armajtu forn żgħir. Il-xogħol tiegħi inħobb naħdmu metodi ta' kif jinbnew il-bombli. Ġifieri ħbula, biċċiet ta' tafal żgħar, nuża ħafna texture. Pereżempju hawnhekk għalkemm din hija xena dak li klim ta' kif kien qabel. Ħarrup u blat semmejta. Qed tara li hemm il-ħbula daw affarijiet li jużawhom it-tfal iż-żgħar ta' li jużawhom it-tfal iż-żgħar. U issa ħanurikom l-aħħar biċċa xogħol li għamilt. Ta' fuq hija il-hope, it-tama, din hija li tħobbar l-imħabba u din hija il-faith. Issa dal-artist partikolari mill-Mosta għandu dil-biċċa arti tal-bust u jixtieq tiħisem meta tħares lejn dal-wiċċ ikollok issemmiħ, x'issemmih? Gianni. Gianni, allura u Gianni x'iktar, Gianni u wiċċu xi kuntent, Gianni mela allura Gianni, Mux kontent. Gianni l-irrabjat, Arrabjat. Gianni l-irrabjat. Mela ħammuru nintaqgħu mal-iskultur li għamil din l-iskultura li nsert tagħmel wiċċu jismu Mario. Jiena Mario Borġ, il-ħobbi tiegħi huwa skultura. Jien l-iskultura dan it-tip ta' skultura ta' terrakotta dawn l-aħħar 10 snin u bħala xogħol nħobb biex nagħmel il-klassiku busti li huwa realistiku u li huwa klassiku. L-aħħar biċċa xogħol tiegħi hija n-attività u nħarsu bil-qudiem ħanagħmlu iktar xogħol sabiħ. Jisa tsok, forma ta' bawl. It-sok forma ta' bawl. X'taħseb? Il-bawl zok. Dak il-bawl zok. Tajjeb. Għamur niltaqgħu mal-iskultur li għamilha. Jiena li Jejzer Galja, mir-Rabat, ili niskultura minn dukon tifel żgħir, ma ġempin-nata tiegħi kien jgħix Antona Ġus u darri li l-imħabba ta' żebbuġ. Bħalissa qed naħdem fuq il-biċċeru illi fija figuri tal-ħut u ma dil-figura wkoll fl-istess ħin qed naħdem fuq skulturi oħrajn għax ma nibdix ma xi ħaġa l-lestija. U hawnhekk għandi xi ħaġa li tixbaħ ras ta' żiemel. U ma nistgħux nitkellmu fuq l-iskultura u fuq ir-Rabat u ma nsemmux l-iskultur per eċċellenza, l-iskultur nazzjonali. Il-mara tiegħu Luis qiegħda hawnhekk ħdejna. Luis, fejn kien jaħdem?
U kien jgħati pinġa dawk id-disinji. U għandu fil-garax għandu l-studio fej kien jaħdem il-ġibs u t-tafal. Kun hemm xi waħda li ddejqek naqra ma tantx tħorru. Di? Għax kella l-eskanjetru? Bsart, kemm naftit hekk xaw hawnhekk u rina daqsxejn. Di għamilha fis-69. L-ewwel ma beda jisperimenta bit-skok. Għax qabel meta ġie mill-Ingilterra kien jaħdem astrat u grejjex il-klima u bat skopra li mux għajetaw Malta mux jaħdem u sab skok ta' zebbuġ. Bedi esperimenta bija. Anton lilek, ġielek naħammiġlek u kont tinnervja naqra. ħafna. Għax inti kont nkun għadek tnadaf bħallum il-ġrata ta' tindifat li, u kien jiġi bit-tafal jew hekk. Bit-tafal jaqbad il-telefon imma. Nista' naraw il-garax? Iva. Min jaf kemm il-monument u opera tarti inħolqot hawn, Iva. Dejjem kien jaħdem xi ħaġa. U min jaf kemm bħalna jiġu nies biex jaraw fejn kien jaħdem u hekk dejjem għaddejja inti iżda għandek xowru. Iva.